Ekku, illum ġejna bil-kameras ġewwa l-Isptar Monte Carmo li ħafna drabi niġu mingħajr kameras għax nemmnu imma li għad hemm bżonn li kemm jista' jkun inneħħu l-istigma minn fuq il-mart mentali. Illum hija World Mental Health Day qed niċċelebraw dan il-jum, imma l-iktar sforz u l-iktar challenge u biex kemm jista' jkun il-mart mentali nibdew innuqsuh bħal kwalunkwe mart ieħor. Ħafna nies jekk ikollok kanċer, jekk ikollok attakk tal-qalb, jekk ikollok xi ħaġa tal-ortopedija, kollox jiġi aċċettat u kosti b'ħafna simpatija. Meta inti tkun minquta minn mart mentali, ħafna drabi n-nies la jkunu jridu jammettu, la jkunu jridu juru, u ħafna drabi wkoll meta jiġu rikoverati l-isptar hemm ħafna stigma li jiddejqu anke jaqsmu il-problema tagħhom. U aħna llum il-ġurnata din fl-2016 ma jistax ikun li nibqgħu għaddejjin b'din l-istigma. Għalfejn? Għax ovvjament llum il-ġurnata hu ħafna iktar stresses hu ħafna iktar tensjonijiet u allura qed ibagħtu ħafna u ħafna iktar nies minn dan il-Mart u allura huwa żmien imma li nirrikonoxxu iva li konna l-Mart aw il-kura lih għandna wkoll tobba li llum il-ġurnata jilaħquha ma' tobba kbar u allura rridu jafu wkoll jagħmlu li jagħtu pariri tajbin u jagħtu kura tajba imma wkoll integrazzjoni li meta aħna forsi dal-mart jiġi integrat ma' mart ieħor forsi din l-istigma tonqos. Ovvjament l-affarijiet ma jistgħux isiru minnhom għalhada, però jiena nawgura li fi żmien li ġej kull min ikun għaddej minn din il-marda ma jħossux li għandu xi ħaġa ħażina jew li mhux marit bħal mart oħra imma jibqa' hemmhekk jikkumbatti flimkien mal-familjari tiegħu li ħafna drabi jsibu s-sosten jekk ħafna nies aktar fis-soċjetà jaċċettaw.